Irridu niżguraw li l-Partit Laburista fil-Gvern jaħdem b'mod konvint fl-Unjoni Ewropea u jagħmel l-aħjar misħubija għax ikun konvint minnha. Jekk ma jkunx ikun fl-obbligu tal-Oppożizzjoni li jġibu konvint. Dan qalu l-kelliem tal-Oppożizzjoni għal fondi Ewropej u l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2017 Antoine Borg f'intervista ma' dan l-istazzjon wara bidliet li kienu saru fil-kompożizzjoni tax-Shadow Cabinet b'riżultat tal-elezzjoni tiegħu fil-Parlament. Id-deputat ġdid tal-Partit Nazzjonalista stqar li hu se jkun qed juża kull mezz possibbli biex jiskrutinja lill-Gvern. Malli ġifdat b'din il-kariga u kkuntat lis-Segretarju Parlamentari Ian Borg li ma kuntatt se jibda jkun b'mod regolari. Se jkun qed jesiġi wkoll li jkollu kuntatt mal-Musec u ma' dipartimenti oħrajn biex ikun aġġornat ma' żviluppi li jkunu għaddejjin fl-Unjoni Ewropea. Mistoqsi x'effett irid iħalli bil-ħidma tiegħu tul din il-leġislatura bħala kelliem tal-Oppożizzjoni, Antoine Borg qal li hu jrid jiżgur li l-Gvern Laburista jimxi l-ewwel nett mal-wedjiet elettorali li bihom ġie elett, imma l-aktar billi jisfrutta bl-aħjar mod il-mixja ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Il-fondi tal-Unjoni Ewropea u l-Presidenza fl-2017 ta' Malta tal-Unjoni Ewropea huma frott il-viżjoni li l-Partit Nazzjonalista kellu għall-Unjoni Ewropea. Irrid għal Malta fl-Unjoni Ewropea. Irrid nara li pajjiżna ma jgħix l-esperjenza Ewropea sempliċement bħala realtà li sibnija ma' wiċċna u rridu naħdmu fiha forsi kif iħares lejha il-Partit Laburista, imma bħala l-viżjoni li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu għal dan il-pajjiż u bekk nistgħu nagħmlu l-aħjar minn din l-esperjenza għal pajjiżna kemm mill-aspett mill-kisba tal-fondi tal-Unjoni Ewropea u mill-użu tajjeb u effettiv ta' dawn il-fondi u kif ukoll mill-impronta li pajjiżna jrid iħalli fl-2017 fil-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Antoine Borg qal li hu fl-obbligu li jagħti xi ħaġa lill-komunità li tagħtu ħafna. Dan diġà għamlu fuq livell lokali u issa se jagħmlu anke fuq livell nazzjonali biex już ikbar iżda bl-istess spiritu. Id-Deputat Nazzjonalista tkellem dwar is-sodisfazzjon li jistenna li jieħu mill-Parlament u qal li id fit ma' dak il-privileġġ li taħ il-poplu hemm responsabilità kbira. Antoine Borg saħaq kemm hu importanti li lilin mill-aġenda personali u lilin minn kull aġenda partiġjana il-membri parlamentari jifhmu d-dinjità tal-istituzzjoni li huma rappreżentanti tagħha. U aktar minn hekk, iridu jifhmu d-dinjità tal-individwu li huma qed jirrappreżentaw fil-Parlament.